Id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco staqsa fil-Parlament dwar kemm hu l-ammont ta' taxxa fuq id-dħul li baqgħet mhux imħallsa l-2017 u l-2020. Fis-seduta parlamentari ta' 3 filgħaxija, De Marco staqsa dwar it-taxxa mhux imħallsa bil-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana jwieġeb li l-informazzjoni għada qed tinġabar. Irkejjen fid-Dar Ċentrali qalulna li din il-mistoqsija ta' De Marco ma oġbod xejn li tmexxija nazzjonalista u qalu l-mistoqsija bħal din ma kienx floka li ssir minn kellim tal-Oppożizzjoni biex jerġa' jqajjem is-suġġett bħal in-nies li l-kap tal-Oppożizzjoni għamel snin ma jħallas it-taxxa. Sa sena qabel is-snin imsemmija minn De Marco, Bernard Grech kienet jiġi investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara l-instabu n-numru ta' regolatajiet. Dan skont rapport ta' Times stess li kien qal li Bernard Grech kien investigat u ġie ordnat iħallas 17,000 euro f'pendenzi ma tal-VAT. Dan il-ħlas f'pendenzi ma tal-VAT kien każ separat minn pendenzi oħra li kellu ma tat-taxxa. Bernard Grech ħallas eluf ta' euro fi ħlasijiet f'taxxa pendenti wara li kien wera l-interess li kontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech għadu qatt ma qal kif ħallas 62,000 euro f'taxxa u VAT li kellu pendenti għal snin twal. Li kien qal hu li kien perpless dwar ħlasijiet pendenti tat-taxxa. Ninsab konxju li numru minnkom tinsabu mħasbin fuq l-istejjer li ħarġu dwari fir-rigward tat-taxxa. Nirrikonoxxi li anke jien imħasseb u perpless għaliex nammetti li stajt kont aktar attent billi din is-sitwazzjoni ma tiġrix.